It-8 ta' Ġunju, ġurnata speċjali għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grenke jiċċelebra eluq sninu, kif għalaq 50 sena. Bernard Grenke twilet raħal ġdid fit-8 ta' Ġunju 1971 miżewweġ lil Anne Marie u jgħixu il-Mosta huma għandhom żewġ titfal, Neil u Marija. Anne Marie u tfal waslu l-messaġġ tagħhom lil Bernard Grenke waqt il-maratona kbir ta' fondi li saret fid-Dar Ċentrali lejliet jum eluq sninu. Jien napprezza kull ma tagħmel, prattikament issa għandek rwol differenti, rwol li qed jieħodlok ħafna ħin, però qed nara kemm verament xorta wara kultant 12 siegħa 14 siegħa hawnhekk tiddilja man-nies xorta ssib il-ħin għalina. Nirringrazzjak tal-li għallimtni nħares lej kollox b'moħħ miftuħ, lej kollox, anki lej il-politika nasal li ngħid. Ġifieri nirringrazzjak mill-qalb tal-li tajtni ħajja ta' veru speċjali u napprezza ħafna. Vera nirringrazzja l-papa tal-li dejjem għamel kollox b'imħabba magħna dejjem sab ħin ikun hemm malina. Ġifieri grazzi ta' kollox ma. U aħna dejjem għamalik kif inti kont għalina. Fost il-ħafna awguri li rċieva Bernard Grenke fuq il-medja soċjali kien hemm awguri speċjali mit-tifla tiegħu Marija. Istqarret li anke fl-irwol ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grenke xorta jirnexxielu jżomm kuntatt u relazzjoni tajba mal-familja. Marija spjegat kemm tħossha tranquilla u kalma li taf li missiera dejjem hemm għaliha. Dan fil-waqt li ringrazzjatu tal-valuri li sawar fiha. Bernard Grenke kien ilu snin servi bħala avukat qabel ma daħal fil-politika kien fit-3 ta' Ottubru 2020 li ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista u sussegwentament kap tal-Oppożizzjoni. Fit-tfulitu u segwa l-edukazzjoni sekundarja u ħal-formazzjoni tiegħu fil-Kulleġġ San Luigi u mbagħad igradwa mill-Università ta' Malta bħala avukat fl-1995. Għal diversi snin ħadem fil-volontarjat maż-żgħażagħ, il-persuni bi bżonnijiet speċjali u l-Malta Community Chest Fund. Flimkien ma' Anne Marie kienu jagħtu l-korsijiet lil koppji li kienu se jiżżewġu mal-moviment ta' Kana. Kienu wkoll l-avukat tal-Malta Football Referees Association u l-President Onorarju tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru ta' Birżebbuġa fejn għex parti minn tfulitu. Għal xi żmien Bernard Grenke kien ukoll visiting lecturer fl-Università ta' Malta.